U meta wieħed jiġi biex jixtri karozza, x'jagħmel? Jew miegħu mekkanik, taf għaliex? Għax ma tifhimx. Ekku. Imma l-istess ħaġa meta tiġi għall-proprjetà tajjeb sfortunatament wieħed mill-ikbar investimenti li aħna nagħmlu ma neħdux magħna lil xi ħadd li forsi jista' jagħtina dak il-parir magħna. Ma jien komdu biżejjed u fl-istess infortunat li fil-familja l-kuġin tiegħi Mark li ċertu pariri jista' jagħtihom li Mark. X'inhu ma l-affarijiet li wieħed irid joqgħod attent meta jiġi biex jixtri proprjetà. Mela l-ewwel waħda ma nixtieqx inneħħi l-integrità tal-perit jekk inti għandek l-integrità tal-binja. Perit biss jista tajjeb biex jgħidlek jekk kiex il-binja hijiex tajba, sound, hemm biex wieħed jixtriha. Hemm affarijiet oħrajn, affarijiet li l-perit ukoll irid jgħidlek jew jinformak, affarijiet ta' qisien u li ta' soqfa u affarijiet hekk għax tiġi biex tixtri d-dar u tiġi biex tbieħħa u ma tkunx skont il-liġi il-bank ma jagħtix il-lawn il-persuna l-oħra jew lilek jekk se tixtri dar li mhix qiegħda mibdiewa aw mibnija skont kif il-requirements tal-mem. Mela l-għal marridu għal-perit. Lekka t-nċekjaw fuq il-binja u fuq l-istruttura, perit. Imma mbagħad. Issa mbagħad jekk nitlu għal-lejxien u affarijiet hekk, jiġifieri hija ħaġa differenti. Jekk inti qed tara għal fejn għandi nagħżel proprjetà minn oħra u jiena nafek. U nafek sew. Jiena naf inti kif tgħix, jekk inti tħobx is-sajjer u jħobx ikollok irbib id-dar. Ġifieri inut li nagħmlu kċina, pereżempju għalik li tħobb is-sajjer ħafna żgħira, irridu nagħmlu kċina ta' ċertu qis li inti tista' ssajjer dak li inti tħobb tagħmel. U peress tħobb iġib in-nies, għandek mnejl, pereżempju persuna bħalek, is-sufan m'għandux għalfejn jkun daqshekk kbir. Imma għandek bżonn fejn tagħmel il-mejda tal-ikel. Jiġri qed tgħid li inti qabel nibda kważi ndura l-proprjetà, irid inpoġġi bil-qiegħda. U naħseb jew nitkellem ma' xi ħadd biex jinaqisni nifformula f'moħħi dak li għandi bżonn mhux hekk. Aħna qed tal-programm qed nagħmlu lista. Sewa. Din lista ħa naraw l-affarijiet li wieħed għandu jara u jiċċekkja jekk il-proprjetà toċċa lih jew le. Mbagħad tibda tara l-proprjetà toċċa lik jew le, tajjeb. Għall-kurjużità, se jkun fija dil-lista eżempju. Dil-lista, jekk inti mela lo net irid ikollok budget. Kif u sabiħ u jkolli appartament biċċa toqba kif għandi jiena ta' two bedroom ma bil-budget tagħha mhur nixi villa. Ġifieri fir-realtà tal-budget irid ikun hemm x'tista' ġġib. U tnibdew naraw b'dak il-budget li għandek x'inhu ma l-iktar affarijiet. Nistgħu nkunu viċin biex inti jkollok ambjent sabiħu li tista' tgħix aħjar. Illum ġurnata qed nollu l-binjiet, it-toroq jidru li qed għax jekk triq kienet ċertu wisa u kien hemm ġi solari u tliet solari oli dik l-istess triq issa għandna 5, 6, 7, 11 solari oli. Allura l-ambjent ħajinbidel, id-dawl ħajinbidel, l-arja tagħna qed tinbidel. Allura rridu naraw kieku nista' nagħżel x'nagħżel minn dak li nista' nagħżel. U waħda mill-affarijiet li nixtieq nitkellmu fuqhom kif tkellimna f'ħafna affarijiet meta ġejt biex tagħmel din il-move inti. L-arja, d-dawl, faċċata tiegħek, jekk inti għandek x'annimali jew le. Kollox ħajagħmel dik il-differenza meta tiġi għall-għażla tiegħek, għax inti meta tmur id-dar għandek ngħid tgħid illalok hemm isabiħa. Imma mort tara l-proprjetà kif inhi pereżempju bil-lej, mhux mort tara binhar biss. Taf kif tagħmel differenza, kollox jagħmel differenza kbira. Però hemm pereżempju hawn min innaf għalaq il-gallerija biex estenda l-kamra. X'qed tiswih fil-ħajja tiegħu ta' kuljum biex jgħix. Hemm it-qassim tal-amara, hemm il-passaġġi. Kif tiċċaqlaq minn kamra? Jekk kienha ġej minn kamra tas-sodda. U sejra l-ċina, u jekk kien sufan u d-dim irid noqgħod indur nagħmel miegħu. Mhix tajba. Mhix tajba jekk jista' jkun, ara il-mod kif tgħix, jekk intom tidu tkunu sitta taraw it-television. Tittara li ħajoqodlok is-sufan ta' sitta, plus il-kċina li hija. Nispera li qed nirrispondi, għax. Hija tirrispondi. Ara, għalli nispjegaw ilkom, din il-lista ovvjament hija parti minn dan il-proġett tagħna ta' EKODJAR. U ħatkun diġa qiegħda available fuq is-sit tagħna ekodjar.com. Li tridu tagħmlu, idħlu hemmhekk fuq il-website, niżluha, tajjeb, għadha
kif jgħidu, work in progress, ġifieri jiena u Mark qegħdin nikkumpilawha flimkien ma' esperti oħra wkoll biex meta jkollkom din il-lista f'idejkom, intom li qed tfittxu proprjetà ġdida jew inkella li ħatibnu proprjetà. Toqgħodu attenti għal ċertu affarijiet li huma must. Jiena jekk ma jimpurtax, ikun hemm affarijiet mela aħna ħanaraw. U tmur tixri f'post u tgħid kieku konna fija qabel kont nagħmilha di jew kont niftaħ tieqa jew kont nagħmel. Allora nitolbukom tibatulna. Dawk l-affarijiet li tixtiequ li kien hemm xi ħadd li qalilkom biex toqgħodu għatilhomx. Tibatulna. Ekku, tajjeb, ħallas tek kafe ejja. Saħħa magħkom.